Sinjuri, nsebilkom is-serata tajba nilqakom għal-programm ieħor mis-sensiela Pjazza. Illum se nitkellmu dwar tema li probabbilment tolqot il-kważi kull familja li għandna fostna għal raġuni ħan nitkellmu dwar il-kanċer. Il-kanċer li kawża mod li wastmat li madwar 1800 persuni kull sena li hija medja ta' 1 kull 5 sigħat. U dan ifisser li il-problema tal-kanċer iktar ma mmur l-qoddim għall-inqas għal dak li wastmat għal 5 snin li ġejjin mistennijiet li jittilgħu għal madwar 2100 fis-sena. Għaldastant il-Gvern Malti jew l-Istat Malti qed jaħseb bl-iskop li inidi pjan nazzjonali bl-iskop li jindirizza din il-pjaga tal-kanċer li m'għandax taqsam ma' ebda politika iżda fuq kollox hija kwistjoni dwar prevenzjoni. Bl-iskop li il-Gvern jindirizza propju din l-emerġenza nista' ngħidu tal-kanċer f'pajjiżna nieda dan id-dokument illum. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn illum waqt konferenza lonċja dan id-dokument li huwa il-Pjan Nazzjonali dwar il-Kanċer u li permezz tiegħu issa se jniedi xahrejn ta' konsultazzjoni pubblika bl-iskop li mbagħad xahrejn ieħor jaqgħad dawk il-kummenti kollha minn dak il-partit kollha interessati u joħroġ dokument finali u jibda minnu fih bil-ħidma tiegħu. U biex nitkellmu dwar dan il-Pjan Nazzjonali għandha l-iktar persuna li hija involuta fit-tfassil ta' dan id-dokument li hija Dr. Miriam Dalmas li hija l-konsulenta l-Mediċina s-Saħħa Pubblika nsilimlek u għandna wkoll fl-istudio Charlene Merġieqa, persuna li kienet pazjenta li naxila teleb il-kanċer. Insemmilkom, sinjuri. Mela, dan id-dokument, Dr. Dalmas, huwa dokument pjuttost folt li fih ħafna informazzjoni mhux biss dwar is-sitwazzjoni li nsabu fiha illum, iżda fejn nixtiequ immorru. L-ewwel ħaġa, jiena kif rajt iċ-ċifri ta' 1800 mewta jew 1800 persuna iddjanjostikata bil-kanċer huwa pjuttost allarmanti. U iktar ma mmorru l-qudiem iċ-ċifra ta' 2100 hija iktar minn allarmanti. Allarmanti mhuwiex, għaliex fil-fatt in-numru dejjem jikber ta' każijiet tal-kanser huwa kif nista' ngħid huwa riżultat ta' suċċess li nagħmlu fil-kura medika anke fil-kura soċjali. Għaliex il-kanċer kienu aktar. Le, mhux daqshekk, għaliex il-kanċer fil-maġġoranza tiegħu kbira li żjed li jaqbad huwa fil-persuni ta' anzjani. Iżda ma tikber fl-età, ir-riskju tiegħek li jkollok kanċer jiżdied. Ma jfissirx ma jkunux cancers fil-persuni żgħar, però fil-maġġoranza tagħhom, ġifieri dawk il-1800 li tissemmi kull sena, 2/3 minnhom, ġifieri 66% huwa ċifra ogħla, huwa f'persuni li għalqu 60 sena u iżjed. Ġifieri, allura il-fatt li qegħdin ngħixu iżjed, kif anke smajna dil-ġimgħa il-life expectancy at birth tal-poplu Malti hija waħda mill-ogħla li għandna fl-Ewropa. Dak riżultat tagħha. Riżultat ta' servizzi tajbin tas-saħħa. Ta' saħħa soċjali hemm ħafna ġifieri il-fatt li għandek life expectancy għolja mhijiex hija s-saħħa għandha parti minnha, però hemm ħafna affarijiet oħrajn. Dak is-suċċess li mxejna l-qudiem ifisser li n-nies qegħdin jgħixu u sfortunatament meta inti taqbes ċertu ta' riskju tiegħek jiżdied ħafna. Il-fatt li ħajikber ukoll ħajsir aħna qed nismgħu li minn 1800 fis-sena ikonna round about 2100 outline għaliex il-popolazzjoni tagħna qed nifforkastjaw li ħatibqa' tixjih. U allura dik hija waħda mir-raġunijiet. Hemm raġunijiet oħrajn ukoll għaliex id-diagnostics, ġifieri il-metodi li għandna biex insibu l-kanser huma iżjed sofistikati, huma iżjed sensittivi. U allura l-kanser qed niskopru kmieni u qed niskopru anke tipi differenti, tipi ġodda ta' kanser. Ġifieri kollox ma kollox dak juri għalfejn in-numru qiegħed jikber. Vera huwa allarmanti, però mbagħad hemm affarijiet oħrajn li forsi jgħinu biex l-allarm jonqos għaliex nitkellmu fuq cancer survival. Ġifieri cancer survival jfisser li inti kellek il-kanser kien diagnosed, ħadd il-kura u għaddej iż-żmien u inti rnexxa għaddej iż-żmien u allura ngħidu survival. Ġifieri bħalissa fil-pajjiż tagħna on average 50% tan-nies li jkun diagnosed bil-kanser għandhom l-expectation jistgħu jistennew li jgħixu 10 snin u iżjed. U meta tgħix ngħidu 10 snin u iżjed jiġifieri kellek il-cure bażikament. Din tvarja però minn kanċer għal kanċer, ġifieri ċertu kanċers għandhom survival ola minn 50%, ġifieri cancer of the breast, cancer of the prostate, issa qed joqorbu l-80%, ġifieri it's quite high. Ħafna mill-cancers ta' tfal ukoll insemmi huwa 80%, però mbagħad hemm ċertu kanċers oħrajn fejn jirġu nagħmlu ħafna iżjed.
mhux Malta biss imma in ġenerali għaliex il-knowledge li hemm li għandna rridu nsibuh, il-knowledge biex is-survival timprovja, għax is-survival in ġenerali għadu kemm batut. Mela, tnida dan il-dokument issa, dan dokument li għedna li għandu issa ħajja ta' xarejn għal konsultazzjoni pubblika u bekk il-gvern irrid jiġbor u jisma' minn diversi partit dawk interessati, kif dawk iċ-ċittadini normali, organizzazzjonijiet, il-laqdi ta' tobba, nurses, eccetera. Insomma, dak kollha li huma involuti b'xi mod jew ieħor jew għandhom interess f'dak li għandu mal-mart tal-kanċer. Tini ftit, issa il-miri ta' dan id-dokument. Sowa, bazzikament nisa qed naqsmu fi tlieta il-miri, forsi anka forsi ferba, però l-miri l-kbar huma li naqsu kemm jista' jkun l-inċidenza tal-kanċer jew nikkontrollawha. Ġifieri okej, nafu li ħatikber bħala noqogħdu attenti biex almenu ma tikbirx iżjed. U fejn nistgħu nipprevenu għax fil-fatt il-kanċer jista' jiġi prevented in many different ways. Ġifieri mhux bil-fors hemm ħafna x'istgħu nagħmlu biex nipprevenu. Minnaħa l-oħra, jekk ikun diagnosed, il-mira l-oħra hija li nżidu survival, ħalli nżidu ir-rata tal-cure kemm jista' jkun dan nagħmluha jew għax immorru għal earlier diagnosis meta inti tiskopri kmieni, iżjed ma tiskopri kmieni iżjed għandek il-chances ta' survival, jew tiskopri kmieni anke tiskopri speċjalment jekk fi screening program jekk huwa l-każ. U l-aħħar wieħed huwa li nimprovjaw il-kwalità tal-ħajja u l-esperjenza tal-pazjenti waqt dak li ngħidu aħna l-cancer journey. Ġifieri hemm ħafna x'tagħmel, pereżempju hemm psychological care, palliative care, li forsi jridu nżidu naqra waħda l-almu tagħna kif nipprovduh. U l-aħħar ħaġa għalhekk semmejt ir-raba' wieħed, qed nagħmlu iżjed aċċenn biex nżidu l-involviment tagħna fil-cancer research. Bħala pajjiż nemmnu li għandna potenzjal qawwi isir xi cancer research ġew Malta, però ġerment għadu mhuwiex koordinatu għadu m'għandux profile għoli. Nixtiequ nafu li għandna untapped resources u nixtiequ nissapportjaw u niffaċilitaw biex ikollna ħafna iżjed cancer research kemm minn dak li huwa xjentifiku bażiku ngħidu li cancer research bażiku u anke cancer research kliniku. U speċjalment jekk ikun hemm kollaborazzjoni bejnhom it-tnejn, illa li naħsbu li dak huwa dak il-mod kif ir-riċerka mill-scientific tiġi translated għall-kliniku jkun hemm benefiċċju għall-pazjent in the end. Mela ħan nisimgħu lill-Ministru għas-Saħħa Chris Fern li tkellem mal-ġurnalisti ta' One News għal dak li għandu x'assam mal-kampanja li tnediet illum. Aħna f'dawn l-aħħar snin għamilna qabża kbira fil-kura tal-pazjenti bil-kanser. Ftaħna sptar ġdid, daħħalna linear accelerators ġodda, daħħalna sistemi ġodda għall-pazjenti tagħna, għandna aktar nies imħarġa u nies dedikati li qegħdin jagħtu dan is-servizz. Però ħassejna li fuq is-suċċess irridu nkomplu nibnu. Il-mediċina dejjem tevolvi, dejjem joħorġu mediċini ġodda, sistemi ġodda, apparat ġdid, u allura importanti li nkomplu dejjem intejbu. Fost l-affarijiet l-oħra li dal-cancer plan ħajkun qiegħed jagħmel u jipproponi hu li ħankunu qegħdin nżidu mediċini ġodda għall pazjenti tagħna li batu bil-kanser, fil-fatt diġà bdejna minn din is-sena stess nżidu mediċini ġodda biex sa l-ewwel sentejn u nofs snin ta' dan il-pjan li huwa pjan ta' 5 snin, nkunu diġà daħħalna l-mediċini kollha li għandhom bżonn il-pazjenti tagħna għall-kura tal-kanser. Tkellimna wkoll mal-Ministru Chris Fern rigward il-fatt li l-Gvern issa huwa impenjat li jinvesti ħafna aktar fir-riċerka dwar il-kanċer. Naraw. Aħna ħafna mill-kanser li għandna nistgħu nipprevenuh, jiġifieri jekk nistgħu innaqsu minn ċertu affarijiet li jżidu l-kanser bħalma hija l-obeżità, bħalma huwa it-tipib, bħalma huwa x-xorb alkoholiku esaġerat, nistgħu naqsu l-inċidenza tal-kanser. U allura għal snin li ġejjin, mhux biss fil-kanser imma anke l-mart ieħor bħalma huwa mart kardiovaskolari, nkunu qegħdin nagħtu enfasi qawwija lill-prevenzjoni. Prevenzjoni ġifieri biex intejbu l-mod kif jgħixu il-Maltin u l-Awċin, diġà għandna rata ola fost l-ola, anzi l-ola fl-Ewropa ta' ħajja b'saħħitha, imma rridu nkomplu ntejbu fuq dan is-suċċess biex kemm jista' jkun imbedu l-kanser aktar milli jkollna bżonn imbagħad nikkurawh. Min-naħa l-oħra ħajkollna pazjenti naturalment li minkejja dak kollu li nagħmlu jkunu jridu jgħaddu minn din il-kondizzjoni u allura naħsbu wkoll li issa wasal iż-żmien li peress li tejjibna daqstant is-servizz u tejjibna daqstant il-livell anke ta' kura f'pajjiżna, nissib huma pajjiżi huma ċentri oħrajn madwar l-Ewropa biex inkomplu nagħtu sem tagħna anke fir-riċerka, mhux biss biex
pazjenti madwar l-Ewropa kollha jibbenefikaw anke minn studji Maltin, imma biex ikollna anke riċerka dettaljata dwar il-pazjenti Maltin li mbagħad inkunu nistgħu niżviluppaw kuri u sistemi speċifikament għall-pazjenti tagħna. U a proposito ta' riċerka għandna sensiela ta' speċjalisti u tobba Maltin li huma speċjalizzati fl-onkoloġija u li jagħtu servizzi tagħhom fi sptarijiet madwar l-Ewropa li kapaċi jkunu wkoll kruċjali fl-għajnuna lill-Istat Malti għal dak li nxaqsam mar-riċerka u l-għajnuna fil-servizz li nagħtaw wkoll f'pajjiżna. Nilqa' miegħi lil Charlene Merċieqa li hija pazjenta li qelbet il-marda tal-kanċer u ovvjament għandna il-mistoqsija tagħna kif tħossok issa? All right. Mistoqsija elementari. Dejjem kont all right. Spiega li l-vjaġġ tiegħek kif skoprejt fid-diagnosi u kif ġilit din il-marda. Pratikament, sibtu jiena għaddejt minn diagnoz ta' breast cancer u ovvjament peress li għadni pjuttost żgħira ħafna kien hemm min anke tobba stess li qalu li probabbilment mija xejja ma jiena naf ovvjament kif għandu jinħass sidri u meta ġejt biex il-tqajt ma dil-boċċa li kienet xi ħaġa stramba li mhux suppost qiegħda hemmhekk. U wara li għamlu il-testijiet sabu li kienet infatti a very advanced, kienet stage 3 advanced breast cancer. U minn hemm deċidejt li nibda trattament tal-kemoterapija, surgery ma setax isir qabel għar-raġuni li tant kien advanced li kienu għadin jibżaw li jinxter at any time, allura we opted for chemotherapy. Pero jien nemmen ukoll ħafna li there's much more to it. U ovvjament during the journey kont qed nagħmel affarijiet li jistgħu jikkomplementaw ukoll tajjeb il-kemoterapija. Ħafna affarijiet biex inti tgħin anka l-uġieħ li kemoterapija stess itik, jiena jekk ikollok issaqsi n-nies li kienu jafuni b'mod personali, pereżempju huwa qali xahar, ġifieri spiċċajt bla xahar, però bħala anka kulur tal-ġilda bħala saħħa kont għaddejja b'mod normali ħafna nies li ma kinux jafu li jiena għaddejja mit-trattament kienu ħasbu li qed sempliċement għaxar ċari. Ġifieri jiena nemmen li hemm ħafna affarijiet li jistgħu jsiru li jistgħu jikkumplementaw. Meta konna offer, kont tispjega li inti għax min jeddek li tagħmel ir-riċerka tiegħek. Biskop li tkun marfa aktar rigward x'inhu l-kanċer. Kemm għenek dan? Enni ħafna raġuni li l-ewwel ħaġa ħafna nies inti waħda mill-affarijiet li għadek kifet ftit ilu għad kif iġġieliet il-marda tal-kanċer. Waħda mill-affarijiet li ħafna nies sfortunatament u anke ħafna marketing campaigns qegħdin dejjem jitrattawha bħala ġlieda. Irridu nifhmu li dina in the first place mhijiex ġlieda. Jekk inti qed tiġġielet kontra ġismek stess. So this is already creating a conflict in your body. So il-kanċer mhix il-ġisem mhux magħmul biex jiġi autodestructed dak il-mod. Mhux biex taqirdu inti stess. Jekk inti temmen fil-ħajja, temmen li inti twelid biex tgħix mhux biex taqbad tmotu. Jekk inti kollok qata, il-ġisem jgħin li nissu biex jerġa' jingħaqad. Jekk inti tikser idej it-tabib l-iktar jisemmillek kast un bata jfiq li l-nifsu. So il-ġisem mamul biex ifiq. Jekk aħna dejjem naraw il-kanċer bħala xi ħaġa li isu xi ħaġa poġġinna ġofina u xi ħaġa li għandna nikkombattu, menti dik ħatkun qed tikkawża ħafna termo il-ġofina. Dana minn tinsiex minn aspett ta' pazjent. Jekk xi ħadd ma jkunx għadda minna ma jistax jifhimha. Issa, meta inti tifhem li il-kanċer huwa pratikament huwa mod ta' kif il-ġisem qed jirreaktja biex to try to actually survive rather than try to destroy you, because I mean the body is trying it's actually cells are anaerobic. It's basically they breathe oxygen. Right. Well, cancer cells are anaerobic cells which basically do not Tara dottoressa Dalma tissegwik b'attenzjoni kbira. Mhux problema. It basically is just the body.
trying yourself, trying to survive in an environment where it cannot survive anymore. So ovvjament, għalxiex per eżempju jissemmew it-tipjib daw l-affarijiet, because I mean dawn huma affetti li nikkaġunawhom aħna stess. Nikkaġunawhom. Issa, jiena ma kontx impejjeb, jien ma kontx obeza, jien ma kontx nixrob, ġifieri, u jiena kelli x'ismu xorta kelli kun, però nemmen li hemm iżjed oltre minn hekk, ġifieri mhux sempliċement it-tappib il-ħxuna x'ismu. Hemm l-ammont ta' stress li ħafna nies mhux qegħdin jikkonsidraw. Meta inti tkun in stress mode ħafna nies l-ewwel ħaġa li tagħmel ju shallow breaths, tibda tieħu nifsijiet irregolari. U dik tikrea ħafna disgwitu ġoġismek stess. Il-digestive system ma taħdimx kif suppost, għax inti taħdem in a flight or fright response, u ovvjament il-ġisem mhux qiegħed jiffunzjona, mhux qiegħed magħmul biex peress li qed tieħu ħafna mill-enerġija biex tikkonċentra biex to digest your food, it's actually concentrating to run. Imma aħna we're constantly in that flight or fright response, allura mhux qed intuħ il-ġisem jerġa' jiġi in a homeostasis state li jerġa' jiġi calm. So stress, I think it's the major killer in the whole thing. U iktar ma jgħaddi żmien, isna somehow qed niġu iżjed stress. Għaxin niġu vittmi tal-istress li nikkaġunaw li ndaħlu li nfusna fiha. Aktar kurzità, inti x'professjoni tagħmel? Jiena jafuni bħala ċali ta' sapun. Jiena nagħmel, I'm very much into natural cosmetics u hekk. Oriġinarjament l-linja tiegħi kienet hija hemmhekk, ġifieri dal-aħħar 9 snin bil-business tiegħi dal-affarijiet. Però ovvjament dina jiena il-diagnos tiegħi rajta bħala opportunità biex nitgħallem iżjed fuqha. Jiena saqsejtek il-professjoni tiegħek għax rid ikun naf il-komunikattiva tiegħek minn fejn ġibta dik. Għax dejjem il-mod ta' kif nara l-affarijiet jiena hija li dejjem nara opportunità fejn titħolla. Dak kollu li x'ismu. U jiena anzi dejjem ngħid lin-nies jiena nirringrazzja l-bambini ta' niddi l-opportunità ma naraħiex bħala x'ismu. Hija empowerment kbir u nemmen li jekk ikun hawn ħafna iżjed nies li jifhmu dal-affarijiet li x'ismu nistgħu nikkontribwixxu iktar għal anke l-mediċina. Ħaninterrompik ftit għax fuq linja għandi lil Antoinette Attard li hija breast cancer nurse. Sellimlek Antoinette. Selmilkom. Għawek għandek tislima wkoll minn Charlie li tafek ukoll tafek ħafna. Selli għalija wkoll. Antoinette, mill-professjonijiet kollha li għaw jiena nista' nisqarri li l-iktar wieħed nobli li huma il-nurses, wis aktar huma nurses li jagħtu s-servizzi tagħhom lill-pazjenti morda bil-kanċer. Jekk hawn persuna li tista' tagħti xhieda dwar it-tbatija li għaddu minnhom dawn il-pazjenti huwa proprju inti. U xtaqtek li tieħu ftit tal-ħin bl-iskopi li tispjega għal dawk li ma jafux jew qatt m'għaddew minn din it-trauma bl-iskopi għall-inqas insawru kuxjenza rigward id-diffikultajiet psikoloġiċi, fiżiċi, insomma, kollox li jsawwar il-persuna li sfortunatament tkun qed tbati minn din il-marta. Antoinette. Meta tara persuna li dina l-lum ma kellha xejn, ħasset xi ħaġa marret għand tabib u f'daqqa waħda sabet li għandha marda bħal kanser. Hija xokk kbir għaliex inti minn persuna li kont qed tgħix ħajja tkun kif tkun il-ħajja tiegħek imma mingħajr ċertu ħsibijiet fuq ċertu mard. Kif daqqa waħda għandek dejjem l-idea u l-kelma kanser tbeżza ħafna, jiġifieri in-nies il-kelma minna n-nifisa dejjem tbeżzaħħom. Allura dawn il-ħajja tagħhom tinbidel totali. Tinbidel b'ħafna modi, tinbidel fiżikament għaliex inti tittgħaddi minn ċertu trattamenti li jkollhom effett fuq il-persuna u dana importanti niftakru li mhux kull persuna ikollha l-istess triq. Għaw ċertu nies li jgħaddu mit-trattamenti u ma jkunux jidru l-qegħdin ibatu ħafna għax dan ovvjament ħadd ma jkun jaf eżattament x'qed ibatu u oħrajn li għalihom il-trattament ikun qiegħed jeffettwhom b'mod fiżikament ta' għajja forsi ta' ħafna affarijiet differenti li tagħmel differenza fuqhom. Jeffettwa wkoll naħseb xalli nsemmit fuq il-fatt li titlef ix-xahar hija waħda mill-affarijiet li għal ħafna nies tieħu kedda kbira fuq dik. Jiġifieri u bħalma qed ngħidu importanti li dejjem niftakru li mhux il kulħadd teffettwa l-istess.
Antoinette, jek tippermettili, l-impatt fuq il-familji wkoll Kont se ngħidlek tal-pazjenti. eżattament fil-fatt, ħafna minn nies l-ikbar problema li jkollhom huwa l-impatt li se jkun hemm fuq il-familja. Aħna naraw li kull meta jkun hemm xi mara u tgħidilha li għandha din il-marda u għandha bżonn xi trattament, ħafna drabi l-ewwel ħaġa li jaħsbu huwa fuq it-tfal, anke jekk it-tfal ma jkunux żgħar, jiġifieri it-tfal ikollhom fejna fina jkunu adulti, xorta jinkwetaw fuqhom kif se jieħduha jinkwetaw għax kemm se jinkwetaw it-tfal, kemm se jinkweta r-raġel, kif se jieħdu ħsiebhom. Il-familjari jinkwetaw ħafna għax inti qed tara xi ħadd għaddej minn xi ħaġa imma ma tkunx taf kif tista' tgħinhom u speċjalment inti qisek meta l-bniedem jgħidlek qed inħossni tajjeb u inti kont smajt il-kelma li għandhom cancer tibda tajt imma possibbli li qed iħossuhom tajjeb qed jaħbuli, jiġifieri jkun hemm dan il-ħafna inkwiet fil-familja kollha. Ikun hemm ukoll kif naqbad ngħid, ikun hemm effetti wkoll anki finanzjarjament il għaliex ċertu nies li jkunu għaddejjin minn daw it-trattamenti ma jkunux jistgħu jkomplu jagħmlu x-xogħol tagħhom ta' kuljum bħalma kienu jagħmlu qabel. Allura jekk inti għandek forsi xi ħadd li kien kap ta' familja li għandu tfal żgħar u ma jistax jaħdem kuljum bħalma kien jaħdem qabel, dan mhux kulħadd għandu sick leave fit-tul, jiġifieri hawn nies li jkollhom anki jispiċċaw unpaid leave. Issa dana jekk inti għandek il xi ħadd li forsi għandu tfal żgħar, għandu xi loan, għandu il-spejjeż ta' kuljum din tista' tiffettwhom anki bħala finanzjarjament, ekonomikament ħadd tiffettwhom ħafna. U tiffettwa l-familja kollha wkoll għaliex inti ġieli kellna każijiet aħna fejn il-mara ma kienx qiegħda tikkopja tajjeb u r-raġel ikollu joqgħod id-dar, jew viċe versa. Jiena qed nitkellem hekk għax aħna l-pazjenti tagħna ħafna minnhom ikunu nisa. Ikollna rġiel imma il-maġġor parti huma nisa. Ġifieri dana jista' jkun li biex joqogħdu magħhom il-partners ukoll ikollu jieħu l-unpaid leave. Ġifieri finanzjarjament teffettwa doppju. Semmejna fizikament, semmejna psikoloġikament u ekonomikament. Teffettwa wkoll anke spiritualment, għaliex ħafna nies jibdew qishom jiddubizzaw anki l-ispiritualità tagħhom. Mhux qed nitkellem hawnhekk neċessarjament biss bħala reliġjon, imma anke bħala spiritualità dak l-affarijiet li jagħmlu fihom. Għaliex id-dinja tinqaleb. U tgħaddi minnha u jgħaddi żmien, però dejjem ikun hemm dak l-element li inti ma tkunx kif kont qabel. U dik hija xi ħaġa li kull pazjenti li jkollna aħna dejjem jgħidulna kemm qishom jibqgħu iħossuhom inbidlu. Issa hawn min jinbidel fil-pożittività il għaliex hawn min jgħidlek kemm liġi li għaddejt minn din l-esperjenza sirt napprezza l-ħajja iżjed, allura sirt nagħmel affarijiet li dak li kolli nagħmlu ma noqgħodx inħallih u sirt nieħu pjaċir bl-affarijiet żgħar iżjed u min teffettwah il għaliex jibqa' ħafna jinkwieta, jibqa' ħafna jibża iżjed, ġifieri il-ħajja tal-persuna letteralment tinbidel, ma tibqax. Antoinette, telegrafikament biex nikkonkludu din it-telefonata. Ovvjament tkellimna dwar il-pazjenti, il-familji tagħhom, eċetera, però għalikom li tagħtu s-servizz ta' kura u wens lil dawn il-pazjenti trid ikollok stonku qawwi, Ma tantx naqbel magħha li tgħid li jrid ikollok stonku qawwi, illa li aħna inħossu mal-pazjenti, ovvjament ma tistax inħoss daqshom, però tħoss ukoll, jiġifieri aħna ngħaddu minn esperjenza li ħafna drabi jkunu esperjenzi diffiċli wkoll għalina. Inti li titgħallem u li aħna lak ukoll il għaliex għandna anki counselor fil-klinik li tgħinna wkoll anki lilna nfusna, titgħallem kif tikkopja ma' dawn l-emozzjonijiet li jkollok, il għaliex aħna jaffettwawna ħafna. U waħda mill-problemi ta' ħafna mill-istaff huwa li hemm ir-riskju li tiġi burnt out x'tant tgħaddi minn emozzjonijiet. Antoinette Attard, grazzi ħafna tal-li kont magħna u napprezzaw ħafna xogħol li inti u kollegi tiegħek jagħmlu fl-Isptar tal-Onkoloġija Serant Nimamo, nsellmulhom minn hawnhekk. Inkomplu bid-diskussjoni biex nikkonkludu. Anzi, ħaniddu pawża ta' ftit sekondi għal riklami. Niġi lura nikkonkludu ma' Dr. Dalmas u anki ma' Charlene Merċija. Paw magħna. Mela, kważi saru seba u ovvjament avvanzajna fil-ħin ta' dan il-programm u għedna li se nagħmlu konklużjoni issa dwar it-tema li konna din niddiskutu tema importanti u delikata li din nitkellmu dwar il-kanċer u wasalna biex nagħmlu l-konklużjoni flimkien ma' dottoressa Miriam Dalmas li hija l-awtriċi ta' dan id-dokument flimkien ma' għatta nies oħrajn mid-Dipartiment tas-Saħħa u l-Saħħa Pubblika.
U Charlene Merċiqa, survivor jew elbet il-marda tal-kanċer. Mela, dan id-dokument kif edna, l-ewwel qed rrid ngħid li jiena għadni summat bil-mod ta' kif spjegat l-affarijiet Charlene. Però għandha raġun illi l-persuna, l-pazjent irid ikun empowered minnu nnifsu, jiġifieri jrid iqum minn saqajh minn kejja tiżbita biex jieħu l-inizjattiva u jgħid isma' jiena x'nista' nagħmel biex neleb din il-problema li Vera għandi. mhix faċli u li ovvjament ma li tieħu x'ismu jiena kont tiġi brasi maqtuwa ġifieri l-ewwel ġimagħtejn li kont għaddej li ovvjament ħadd in-news imma hija dejjem ngħidilhom meta nies jiġu japproachawni jkellmuni jgħidu li isma' dina hija this is basically the situation. You can either do something about it or you can die. Eżattament. I mean, and Ma I'm tek- very... ma tekx għadha għażla. There's not much choice, it depends. Issa, there are many things that you can do about it. You don't need to expect someone else to do it for you. Ġifieri titqum naqra fuq saqajk u tajt isma' mela, x'nista' tagħmel u hemm ħafna affarijiet. Hemm as regards to nutrition, kemm importanti, hemm ċertu affarijiet li tittevita, ċertu affarijiet li tiżżid, including xejjex, I mean, nafu li ħaxix u frott kemm hu tajb għas-saħħa. Ġifieri di m'għandix għalfejn tkun għaddejja bil-kanċer biex inti tirrealizza dawn l-affarijiet. Mela l-introduction ta' dawn l-affarijiet, reduction ta' affarijiet bħal affarijiet ta' preservatives, affarijiet lesti, tipjib, xorb, u stress. Hija stress ħafna nies jgħidu li kif tiddilja ma' stress, u żgur li tista' tiddilja ma' stress. Hija pratikament is the realization that stress doesn't happen, it does not exist in the first place. Okay. It's basically on the Immaġinawa. outside. It's all in here. So basically there are relaxation methods ta' kif inti you can lower down your stress levels biologically, ġifieri changes your actual biological response to things. And dawn huma affarijiet li il-pazjent jista' jagħmel m'għandux għalfejn jistenna l-ebda ministru biex jiġġieltih il-flus. Eżattament. Di, pratikament, ti għad-dokument għamletu hi, dottoressa. Mela, da parti ċajt issa, dan id-dokument issa għandna xarej ta' konsultazzjoni pubblika xtaqtek li forsi tispjega telespettaturi biex nikonkludu dwar ir-rwol tagħhom, sa' sem tagħhom. Pratikament kif qed tajt Charlene li tista' tagħmel ukoll il-parti tiegħek billi tikkontribwixxi dan id-dokument. Eżattament. Forsi nista' nagħmel punt żgħir, dokument jieħu viżjoni ta' popolazzjoni, jiġifieri Charlene qed titkellem fuq l-esperjenzi tagħha personali u naf li hawn ħafna esperjenzi personali ta' pazjenti differenti u ta' nies differenti qed jieħu il-viżjoni ta' popolazzjoni, ġifieri li hemm ġo fih mhux qed jirrigwarda persuna, imma qed jirrigwarda popolazzjoni. L-istampa ġenerali. L-istampa ġenerali, eżattament. Issa, id-dokument kif għad-sawanti qiegħed tal-konsultazzjoni, qiegħed available kemm bħala paper copy, però qiegħed ukoll e-publication, ġifieri fil-fatt online l-address sortament ma nafux bl-amment, però nistgħu nipproduċuh fuq il-television u hemm ukoll generic email address li persuni li jixtiequ jew jikkomunikaw miegħi u mat-tim tiegħi jew jibatunna feedback tagħhom bil-miktub jistgħu jagħmlu dan u qed nagħtu data sal-aħħar ta' April biex kemm jista' jkun irċievu il-feedback kollu by that time għax kif qal il-Ministru nixtiequ mbagħad niffinalizzaw u fl-aħħar nippubblikaw id-dokument finali. Mela, dottoressa Miriam Dalma, Charlene Merċiqa, grazzi ħafna tal-li kontu magħna.